Raġel li sawat Tunezin li kien fis-sakra u li joddu qatlu wara parti tal-karnival ġie liberat mill-akkuża li kkawżalu feriti gravi, dan fuq il-bażi ta' self-defense. Sean D'Amico li kien qed jiġi akkużat li weġġa' gravi lit Tunezin Riyad Imrad u li poġġielu ħajtu f'periklu ċar wara inċident li seħħ f'Birżebbuġa fl-2014. Imrad tiddikjara fil-qorti li kien qed jaqla bil-pon fis-sider u mbagħad fil-wiċċ waqt li hu kien fl-art. Il-vittma li dak iż-żmien kellu 31 sena kien instab mitluf minn sensieħ fuq bankina f'Birżebbuġa. It-Tunezin li jgħix Marsa Xlok kien ukoll f'kondizzjoni kritika. L-organizzaturi qalu fil-qorti li Imrad li ma kienx mistieden fil-parti stieden ruħu bidejh u kien xi ftit xurban. Huwa kien ġie ordnat biex joħroġ il-barra. Kien hawn meta qal xi ħaġa lill-sieħba ta' D'Amico u faqqa argument. Imrad sar aggressiv u anke mbotta lill-mara. Il-Maġistrat Claire Staffraġ żammit li qudiemha nstema' l-każ osservat li l-filmat tas-CCTV ma kien ċar xejn u għalhekk kellha toqgħod fuq il-provi l-oħra. Il-qorti qalet li femet id-dinamika tal-inċident u kienet tal-fema li f'dan il-każ kien hemm provokazzjoni min-naħa tal-vittma u reazzjoni ta' awtodifiża leġittima mill-akkużat. Ir-riżulta li l-akkużat mar lil hinn mill-limiti tal-awtodifiża leġittima u l-Malti kien kważi qatel lil Imrad li kien fis-sakra u inqas kapaċi jirreżisti. Iżda proviżo fil-liġi tiddikjara li eċċess ta' self-defense huwa skużabbli jekk jitwettaq minħabba biża'. Għal din ir-raġuni l-akkużat inħeles mill-akkużi kollha. L-avukati Arthur Azzopardi u Jason Grima deru għal D'Amico. Ingliż li ammetta l-akkuża ta' possess aggravat ta' kokaina u kannabis f'Għawdex fl-2018 ingħata probation mill-qorti minħabba l-kondotta nadifa tiegħu. Neil Andrew Bebington ta' 43 sena residenti żebbuġ Għawdex kien ġie akkużat b'possess ta' droga f'ċirkostanzi li jindikaw li ma kinux għall-użu personali tiegħu. Huwa ġie mixli wkoll li kkultiva l-kannabis. Bebington kien ġie arrestat flimkien ma' Kralev Baboj, ċittadin Bulgaru ta' 22 sena li jgħix Marsa l-Forn. Dan tal-aħħar kien ikkundannat sentejn ħabs wara li wieġeb ħati fil-proċeduri separati. Il-Maġistrat poġġiet lill-Ingliż taħt ordni ta' probation għal 3 snin u ordnatlu jħallas l-ispejjeż tal-qorti. L-Ispettur Anthony Sherry mexxa l-prosekuzzjoni.